L-iskema tal-istabilità kienet immirata fuq ammont limitat ta' prodotti u hemm ħafna affarijiet li waslu għall-inflazzjoni li mhux limitati mas-settur tal-ikel. Sostnit dan il-Kap Eżekuttiv tal-Kamra tal-SMEs Abigail Ġus Mama waqt il-programm Opinjoni l-ġimgħa fil-għaxija kif spjegat li s-sentiment fost in-negozji hi li l-Gvern tal-Labor reġġa' lura l-arloġġ għat-tmeninijiet b'din l-iskema. Ħafna membri ġifieri jgħidulna Marelli qisna rġajna morna lura għat-tmeninijiet. Hemmhekk dak iż-żmien kienu jiġu jagħmlulna sitwazzjonijiet ta' price controls, kienu jintervjenu fil-market. Fil-waqt li saħet li din l-iskema tal-Gvern ta' Abela kienet immirata fuq ammont limitat ta' prodotti u saħet li huwa improbabbli ħafna li tal-iskema kellha impatt materjali. Ġus Mama merrit dak li l-Gvern ilu jisħaq dwaru li tal-iskema waslet biex naqset l-inflazzjoni. Dan kif insistiet li it-trend ta' tnaqqis qed tidher madwar l-Ewropa kollha kif mistenni. L-istabilità kienet immirata fuq ammont limitat ħafna ta' prodotti u kieku wieħed kellu jistudja x'inhu jikkawża l-inflazzjoni f'termini ta' kif fejn qegħdin jolew il-prezzijiet. Hemm ħafna affarijiet li mhumiex relatati mas-settur tal-ikel imma hemm ħafna kategoriji oħra. Jiġifieri it is highly unlikely li bil-limitazzjoni tal-prodotti li ġew ittargetjati u fil-verità what is feeding inflation, it is highly unlikely li jkollu impatt materjali. Qegħdin irridu nirrikonoxxu wkoll li qegħdin f'kuntest fejn l-inflazzjoni nieżla mhux biss Malta, imma mill-bidu tas-sena bdiet nieżla mal-Ewropa kollha. Jiġifieri this was an outcome that was very much expected. Intant, brabta mal-inflazzjoni l-Kap Eżekuttiv tal-Kamra tal-Intrapriżi żgħar u Medji saħqet illi n-negozji jinsibuhom mira faċli illi nippuntaw subajna lehom bħala l-kawża żieda fil-prezzijiet, mentri effettivament dan mhuwiex il-każ. Mistoqsija dwar il-membru parlamentari Ewropew Laburista Alexa Ġus Saliba u l-attakk li għamel fuq in-negozji Maltin u Awċin fl-Ewropa, Ġus Mama saħqet l-Unjoni Ewropea nfisha wiġbitu illi kienet jagħmel ħażin. Nista' noqgħod fuq il-fatti li bażikament l-Unjoni Ewropea għandlu lil dan l-MEP lil Alexa Ġus Saliba għatlu isma' inti qed tħabbat bib ħażin. Xi ħaġa li aħna konna ilna li għarrafnilu għednilu isma' inti ma tmurx l-Unjoni Ewropea tipprova tittakilja problema li qed tara inti ta' kompetizzjoni. Għandna awtorità Malta, awtorità li ġieli użajna aħna biex naraw li l-kompetizzjoni ġusta tkun hemmhekk. Fil-waqt li stqarret li sansitra l-MCCA ma sabet li kellu raġun l-MEP Laburista kif ma sabet l-ebda problema ta' kompetizzjoni fis-suq f'pajjiżna għaldaqstant Ġus Mama insistiet li l-Kamra tal-SMEs tħoss li negozji jintużaw għalan politiku u din ma hija xejn ħlif inġustizzja kbira. Mill-informazzjoni li ġabret u mill-informazzjoni li ingħatatilha wkoll mid-dokumentazzjoni li ingħatatilha ma rat bl-ebda mod li għandna problema relatata ma' kompetizzjoni. Għaldaqstant sfortunatament inħossu li jintużaw mal skopijiet politiċi in-negozji f'dan is-settur, inħossu li hija ġustizzja u nħossu li sfortunatament għadna għaddejjin bis-sitwazzjoni fejn wieħed qed iħares biss lejn dawn in-negozji fis-settur tal-ikel biex isolvi is-sitwazzjoni tal-inflazzjoni li hija kompletament mhuwiex il-każ. Abigail Ġus Mama sostniet li n-negozji f'pajjiżna għandhom diffikultajiet kbar fil-limitazzjonijiet li pajjiżna għandu fost oħrajn fl-import. Għaldaqstant insistiet il wara dan kollu li jiġu puntati swaba lejn in-negozji hija kompletament inġusta.